Waqt intervista fuq Net FM dalgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħabbar li se tkun Roberta Metsola l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew. U ħabbar dan anke fid-dawl tal-appoġġ kbir li kisbet il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-ġimgħa li għaddiet. Adrian Delija qal li r-riżultat ta' dawn l-elezzjonijiet wera biċ-ċar li dak li kienu qed jgħidu Joseph Muscat u l-Partit Laburista li l-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti kienu qed jagħmlu l-ħsara lil pajjiżna ma twemminx. Hekk kif Roberta Metsola u David Casa reġgħu ingħataw il-fiduċja tal-poplu biex jirrappreżentawhom fi Brussell. Adrian Delija darb'oħra reġa' feraħ lil Roberta Metsola u lil David Casa li ġew eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u stqarr li jixtieq jibqa' jaħdem mill-qrib ma' dawn iż-żewġ MPs. U saħaq li fix-xhur li ġejjin trid tingħata direzzjoni ċara ta' fejn se jimxi l-Partit Nazzjonalista kemm fil-Partit Popolari Ewropew u kif ukoll fl-Ewropa. Roberta Metsola kisbet 38,206 vot fl-ewwel att fl-elezzjonijiet tal-ġimgħa li għaddiet biex bekk kienet il-kandidata bl-akbar numru ta' voti f'isem il-Partit Nazzjonalista f'dawn l-elezzjonijiet. Għaldaqstant se tkompli tirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista Malti fil-Parlament Ewropew u tkompli l-ħidma li kienet bdiet fl-2013 meta ħadet posta għall-ewwel darba f'dan il-Parlament.